Il-Festival tal-Anja tal-Poplu li sar kmieni dan ix-xahar għal darb'oħra ppreżenta awsalla ta' sentimenti fuq bosta temi. L-edizzjoni ta' din is-sena ntrebbħet minn Rita Paċu u Augusto Cardinali bil-kanzunetta Narakom l-Infern. Tratta appuntu dwar kif sfortunatament in-nies tad-dinja jagħmlu l-ħajja infern lil xulxin u tħares li diversi aspetti tal-ħajja Maltija. Nixtieq li d-dinja ma tkunx infern, nixtieq li tkun ġenna u allura qed ngħid iqogħdu attenti għax hekk ma noqogħdux attenti ħanispiċċaw kollha kemm aħna l-infern minn hawn. L-idea ta' Narakom l-Infern, il-lirika kienet eċċellenti, kellha idea ta' mużika li mmolaw, u mbagħad ovvjament jiena qbadta f'idejja u badejt mill-proċess kreattiv tiegħi wkoll. Dan il-konkors annwali li sar appuntament fiss fil-kalendarju kulturali Malti ilu jesponi t-talent mużikali lokali għal dawn l-aħħar 50 sena. Dis-sena daħlu għal dan il-festival 124 kanzunetta. Għal daqstant li ringrazzjaw l-awturi, kompożituri u kantanti li juru tant entużjażmu favur il-kanzunetta Maltija. F'avveniment li sar il-ħamis fit-Teatru Manuel, ir-rebbieħa kienu preżentati bil-premju mill-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici. Festival illi jiċċelebra l-aspetti soċjali, il-messaġġ soċjali, li wieħed jitkellem dwar l-empatija, dwar l-emozzjoni. Jekk inti tara l-edizzjoni tal-Anja tal-Poplu, ħafna drabi qed tieħu hemmhekk ritratt tas-soċjetà li nkunu qed ngħixu fiha dak iż-żmien. Fit-tieni post ikklassifikat il-kanzunetta Moħħi Mistrieħ waqt li l-kanzunetta Skuri u Ċari ġiet fit-tielet post.